Fid-djoċesi tagħna aħna għandna l-preżenza tal-patrijiet tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl fiż-Żebbuġ fejn għandhom dar ta' irtiri. Dawn huma l-ulied tal-qaddej tal-Alla Mons Giuseppe De Piro. Issa peress li fit-2 ta' Novembru taħbat il-ġurnata ta' twelid tiegħu, ħsibna li nagħmlu intervista żgħira lil Father Norbert Bonavija tas-Soċjetà ta' San Pawl li huwa id-direttur tad-dar ta' Żebbuġ, ħalli jkollna aktar tarif ta' dan il-bniedem qaddis li Alla għażlu biex waqqaf din is-soċjetà li għal grazzja tal-Alla issa hija mxerda mhux ħażin f'diversi partijiet tad-dinja. U kif nafu dal-aħħar Alla berikom bisqof l-eċċellenza tiegħu Mons Giovanni Ċefaj, iben din il-gżira. Father Norbert, mela naħseb li aħjar tibda tgħidli ftit fuq il-ġurnata ta' twelid u familtu. Tajjeb, il-ġurnata ta' twelid kienet fit-2 ta' Novembru kif diġà semmejt. Kif taf, kull twelid ġdid iġib ferħ kbir fil-familja. Hekk ġara lil Alessandro Ursula De Piro. Meta nhar il-ġimgħa 2 ta' Novembru 144 sena ilu bit-twelid ta' Giuseppe, is-seba' wild tal-familja. Huma kienu joqogħdu qrib ħafna tal-katedral tal-Imdina. Giuseppe ġie mammet minn Monsinjur Magri l-Arċipriet tal-Katedral l-għada. Il-festa tagħhom għamlu għad-dar, imma ħaġa sabiħa li l-libsa tal-Mamudija kienet l-istess libsa li tamdet biha ommu stess. Kolla għamdithom biha. Giuseppe kellu 8 ħut oħra, 6 subin u 2 tibniet. Marija, Teresa, Carmenu, l-imbazzar tabib, Marija oħra, Santinu, li sar qassis, Gino, Berti, Giuseppe, Guido, li sar ukoll tabib, u Giovanni Piju. Ftit nafu ma fuq missieru Alessandru ma tantx ħiel. Ngħidu biss li n-nies kienu jgħidu li dak bniedem serju, żamm il-pożizzjoni tiegħu bla ma tkabbar, u s-Sur Sandro kif kienu jsibuh in-nies ħalla lil martu Armla kmieni meta biss kellu 49 sena. Giuseppe tul ħajtu kollha kellu rabta ta' mħabba kbira ma' ommu. Anzi nistgħu ngħidu li l-karattru issawwar kollu minn ommu kien jiġbaħha f'kollox. Ursula, jew kif kienu jsejħula n-nies Kikka, kienet mara li għexet il-ħajja nisranija. Il-katedral kien qisu t-tieni dar tagħha. Bħala l-ewwel dmir tagħha kien lejn ulieda. Meta kienu għadhom żgħar, kienet toħroġhom mid-dar kollha flimkien 2 sal-katedral għall-Quddisa. Hija dejjem middeton għax-xogħol. Filwaqt li d-dixxiplina tagħha kienet xi ħaġa tal-għaġeb, l-ulieda kollha għalmithom sena tal-Eid li Giuseppe kienet għalmitu tal-għandir. Għalkemm kienu nies ta' fama sinjura fil-fatt hekk kienu. Ursula taċċida tal-imħabba lejn Alla nara jiena, mhux biss bit-talb u l-karità, imma ukoll kif irrassenjat ruħha mal-volontà tal-Alla. Għax barra li tilfet il-żewġa feta gżejra kif għedna, tilfet lil bina Giovanni Piju meta miet biss ta' 17 sena. Immisma din. Ftita u ommijiet li raw l-uliedhom imutu qabilhom. Għax 7 minn ulieda mietu qabilha di. L-ewwel Berti, mbagħad Marija, mbagħad Carmenu, mbagħad Marija Teresa, mbagħad Guido, Tun Santin u Monsinjur Giuseppe. Urso kienet qisha lilha nfisha bħala l-Verġni Marija, infatti kienet tgħid jiena minfuda b'7 duluri. Father Bonavija, kif edna fl-introduzzjoni, Mons De Piro u l-fundatur tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Nistgħu ngħidu li hija l-unika kongregazzjoni maskili li għandha fundatur Malti, għax il-patrijiet oħra kollha għandhom fundatur minn x'inkien fid-dinja barra mixtutna. Allura tista' tgħidilna ftit
fuq it-twaqqif tas-soċjetà tagħkom? Mhuwiex possibbli ngħidu ħafna f'dan moment, ma ngħidu ftit daqsxejn ħiel. Jiena naħseb li l-aħjar ħaġa biex nistgħu nirrispondu ftit għal din id-domanda immorru dak li hu kien jikteb fid-djarju tiegħu u jiggwidana tul is-snin sa ma naslu l-ġurnata tat-twaqqif tas-soċjetà. Tajjeb ngħidu li l-fundatur kien żamm id-djarju tiegħu preċiż u hemmhekk hemm miniera allura. L-ewwel ħiel li nsibu fuq hekk kienet is-sena 1901 meta kien għadu jistudja Ruma. Insibu li kien diġà tkellem fuq din l-idea ma' ċertu patri Gwardini. Dan il-patri qallu hekk biex għalissa ma taħsibx fuqha. Mela jiena naħseb li allura la daġi tkellem fuq din l-idea ma' dal-patri, żgur li kienet diġà imnebħa minn Alla iktar qabel. Imma ħalli nieħdu din id-data 1900 l-ewwel u nġu fl-istorja sa ma naslu għal data storika kif qedtilkom. Mela allura Malta huwa beda jaqsam din l-idea ma' diversi saċerdoti li ħaseb li jistgħu jenuh. Nafu pereżempju wara li fis-16 ta' Jannar 1905 iltaqa' ma' Dun Manuel Vassallo u għall-ewwel darba żvela din l-idea tiegħu ta' soċjetà missjonarja dejjem żamm dik l-idea ma' kull min tkellem. Biss dan is-saċerdot ma tantx jidher li qabel miegħu. Dun Manuel imbagħad qallu ħantik parir, mur kellem il-ċertu Don Ġwan Battista Zarb u lil żewġ monsinjuri wieħed jismu Francisco Bonnici u l-ieħor Manuel de Bono. Għax daw kellhom ukoll l-ħsieb li waqfu xi soċjetà. U mar. Imma ħadd minnhom ma qallu li mhux kapaċi jasalta, imma ma sabx u iskuraġġ minnhom. Reġa' mar ifittex parir ieħor, din id-darba marċant b'ċertu patri Ferrara. Kull ma qallu dan il-patri u dal-kliem. Ikteb l-idejat li għandek u poġġihom fuq l-artar waqt il-quddisa u ħalli fidejn Alla. L-idea li kellu l-fundatur tagħna kienet dejjem ċara f'moħħu, soċjetà missjonarja b'voti reliġjużi, patrijiet. Fis-sena 1906 insibu li fl-10 ta' Diċembru dejjem mid-djarju, fittex xaq ta' dawl ieħor. Meta mar jgħid bl-idea tiegħu għall-ewwel darba lil Dun George Buġejja li dan kien għadu kif sar direttur tal-Istitut ta' San Giuseppe. Nitaf għaliex, għax peress il-fundatur kien iħobb ħafna l-istitut, u mhux biss, imma ħaseb li għadha pitada dan il-post għad ikun adattat għal membri tiegħu biex jaħdmu hemmhekk. Allura mar ikellmu. Imma din il-laqa ma ħallitx frotta xejta, għalkemm kienu jirrispettaw ħafna li xulxin u baqgħu saħaħħar. Sa dan it-tant semmewlu ċertu seminarista ieħor jismu Giovanni Mamo. Għax dan ukoll kellu l-idea kemm kien għadu seminarista li jrid jagħmel għaqda. Damu jitkellmu ta' mhux ħażin. Anzi għal dik il-laqgħa kien hemm diversi saċerdoti kollha semmejna qabel dawk il-Monsinjuri u Ġwan Battista u l-oħrajn. Imma kollox sfuma fix-xejn. Għaliex, min jaf. Imma l-providenza kbira, għaliex. Għax Malta ġie ċertu viżitatur apostoliku mir-Ruma jismu Monsinjur Pietru Lafontaine. Il-fundatu għal-okkażjoni u mar ikellmu. Issa dan fehem mill-ewwel idea, tant fehmu li aċċetta li jgħinu, kif il-fatt baqa' jagħmel u taħt spalla għalih sakemm miet. Anzi qallu ikteb ittra lill-Papa noħodha jien, hekk għamilta. Kienet kitibha fit-2 ta' Novembru 1909. Imma l-mulej għandu l-pjani tiegħu. Għad jiena f'ġiex kelmiet għedtilkom ġirja twila, għax wasset il-ġurnata ta' 30 ta' Ġunju tal-1910 meta twildet is-Soċjetà Xkejkna ta' San Pawl, dikinhar waqqaf għall-fundatur. Kellu jkun bidu umli u fqajjer, imma b'ideali li kellhom l-eruq tagħhom jinżlu fil-font. Is-soċjetà kienet batit ħafna biex titwielet,
u kien konvint il-fundatur li d-batija qatt ma kienet sejra tonqos. Dan kitbu wkoll Patri Alessandro fil-ħajja li ta' kiteb il-ħajja tal-fundatur. Father Norbert, jienu naqra il-ħajja ta' Mons de Piro miktuba mill-istoriku Patri Alessandro Bonnici konventual. Innotajt li fid-diskors li kien għamel il-fundatur tagħkom fl-okkażjoni ta' tberik tal-ewwel ġebla ta' Dar Sant'Agata. Fost oħrajn qal din il-frażi u weħlet ma' moħħi. Kien qal tfixkil għal 14 sena. Għalex qed jirreferi? Mela, kieku naqraw id-diskors kollu konna nieħdu iktar, ma nieħdu lila biss, għax fija x'tomot. Fl-okkażjoni ta' tberik tal-ewwel ġebla tad-Dar ta' Sant'Agata li allura kienet fit-3 ta' Ottubru 1932. Fid-diskors li kien għamel għall-okkażjoni fosthom qal din il-frażi li semmejt. Dill-opra li għandna fidejna tant kellha tfixkil li nqelu tul 14 sena. X'kien da tfixkil? Naraw daqsxejn bil-mod ftit kliem kollu. 14 sena mhux ċajta. Mingħajr ma ninżdu fid-dettall ta' dak kollu li ġara matul dawn l-14 sena. Nagħtu bisħiel tat-taħbit tieħ il-qalb tfixkil li sab ma' wiċċu jew xejn inqas il-ġiri li kellu jagħmel minn għandha kalant liħor. Ħanidilkom għaliex. Mela fir-Rabat kien hemm knisja dedikata lil Sant'Agata. Sas-seklu 19 id-devozzjoni lejn din il-qaddisa qatt maqta. Dan għax il-Maltin kienu talbu l-interċessjoni tagħha waqt l-assedju tas-sena 1551 u l-Misselmin ħarbu ta'. Biss mas-seklu 20 din id-devozzjoni kienet għodda spiċċat. Monsignor De Piro tefajneh fuq din il-knisja li kienet tinfetaħ biss darba fis-sena għal-festa fil-5 ta' Frar. Biss ma ġem din il-knisja kien hemm ukoll biċċa art li ta' kieku jakkwista ħalli hemm jibni d-dar għas-soċjetà. Minn hawn il-qudiem beda it-tfixkil u t-taħbit li semmejna fuq. Għaliex? Il-Knisja ta' Sant'Agata kienet filjali tal-parroċċja tar-Rabat u għalhekk biex ikun jista' jakkwista għas-soċjetà kien hemm bżonn ta' ħafna permessi kemm mill-awtoritajiet ekleżjastiċi f'Malta u anke daħlet is-Santa Sede. U dawn għaddamu għaddejjin mhux ħażin. Madankollu kienet jagħmel il-korrespondenza, il-ġiri bejn l-awtorità tal-Knisja f'Malta, kif semmejt is-Santa Sede, għassanka l-Papa kellu jikteb għax xejn inqas minn l-awtoritajiet tal-Malta kellu jmur ikellimhom u jara u kif u x'fatta. Il-permessi minn għandhom ukoll jiġu biex tieħu l-art. Dan il-proċess u t-taħbit damu għaddejjin mhux ħażin ukoll. 14 sena. Issa dik il-biċċa art li semmejna qabel li xtaq jakkwista kienet għaddiet minn idejna l-oħra l-ħafna drabi. Allura kif kulħadd jaf, biex tfittex il-kontratti kollha biex tasal għall-akkwista l-art, bil-forsi jdu jgħaddu snin, għaw mhux qed nitkellmu fuq il-computers. Monsignor De Piro qatt ma qata' qalbu ta' minn xejn, kollox għamel bil-kalma bl-ebda ħaġna, u allura mhux darba u tnej kien ikollu jmur personali għand kapijiet tal-Knisja jew ċivili biex jispjega u jistenna u jedilhom x'għaliex qed jitlob daw l-affarijiet. Biss il-mulej darba minnhom taħxaq ta' dawl u konsolazzjoni jisimgħu din. Għax fl-14 ta' Novembru 1921 l-Arċisqof Caruana waqqaf kanonikament is-soċjetà bid-digrit tiegħu li jibda dan il-krim Autoritate Nostra Ordinarja. Din il-ħaġa ħaffet mhux ftit l-akkwist tal-Knisja u tal-Art. X'taħseb b'daq xi ħarsa ħafifa hekk, naħseb indunajtu għaliex għaddak il-klim tfexkil għal 14 sena. Father Norbert, darba smajt li Mons De Piro mezzobtu, jew fi ftit ħin. Allura min jaf kemm inqalla nkwiet mal-mewt tiegħu lill-membri tas-soċjetà? Dawn ġew orfni.
Għax kemm kien ilu li waqqaf is-soċjetà, mhux l-1910, jiġifieri 23 sena biss qabel. Tista' tgħidilna kif żviluppaw l-affarijiet wara? Il-fundatur mit-sobtu, kważi tista' tgħid, kien qed jagħti l-barka wara l-proċessjoni tad-Duluri il-Ħamrun, ħassu ħażin hemmhekk fuq l-artal, għalilhom itoħossu ħażin, imma qallhom ħalluni hawn. Tala jagħti l-barka qassis ieħor ħalli n-nies ma jindunawx, imma waqa'. Daħluh ġewwa poġġewh fuq il-bank u tista' tgħid jew mit hemmhekk jew mit malli wasal l-isptar. Ekku. Il-mewt ħestrem tal-fundatur tagħna, il-qaddej Alla Monsinjur Giuseppe De Piro, tefet il-membri tas-soċjetà tagħna f'diffikultajiet kbar, dak il-ħin mhux ċajt, kbir kemm kienet għandu 56 sena meta miet. Min jaf kemm kienet għandu xi jixtieq jgħidilhom, xi jifforma, xi jgħallem, xi jispjega, xi jrid minn kull wieħed minnhom. Issa s-soċjetà mal-mewt tiegħu kif qed inti di sfat orfni bla mistriq ma bla missier, bil kemm kienet għandu ftit membri. Imma kien hemm ħaġa sabiħa. Fit-tmexxija tas-soċjetà, il-fundatur kien għażel żewġ saċerdoti minn membri biex magħhom kien jifforma u jitkellem dak li jgħidulu il-Kunsill tas-Soċjetà. Daw kienu Dun Mikil Kallus u Dun Giuseppe Spiteri. U kienu jiltaqgħu miegħu regolari għatanna l-minuti tal-laqat. Allura kien ovvju li wieħed minnhom f'dan il-każ, Dun Mikil, issa jsir responsabbli ta' sħabu. Imma mhux propja hu għanidilkom għaliex. Għax però peress li s-soċjetà kienet għada taħt l-awtorità tal-Arċisqof ta' Malta, dan ifisser li l-Superjur kien l-Arċisqof Mauro Caruana, fil-veru sens tal-kelma dak il-Superjur propju. Allura l-Isqof ħatar lil Monsinjur Nerik Bonnici biex ikun superjur jgħidulu superjur delegat tal-Arċisqof għas-soċjetà. Biss dan il-Monsinjur ħass li m'għandux ikompli. Wara ħsar Monsinjur Albert Pantallaresco bħala superjur delegat. Imma peress li dan kien internat, Monsinjur Arċisqof kellu jerġa' jsib ieħor u reġa' waqa' għal Monsinjur Bonnici għax kien jafdaħ ħafna. Ħalli jieħu din responsabilità tas-soċjetà. Imma da bħal qabel għamel ftit żmien u qallu l-aħjar ma nkomplix ta' nirriżenja, tletxur bis-samel. Mbagħad kellu jsib ieħor l-Isqof u din id-darba sab lil Patri Daniel Glavina Ġiswita bħala superjur delegat tal-Arċisqof. Dan ħad il-pożizzjoni u għamel il-ġid. Issa wasanna biex fl-aħħar ikonna superjur ġenerali tas-soċjetà u din id-darba ġie appuntat Dun Mikil Kallus, l-ewwel bħala delegat tal-Isqof, bad wara żmien saret l-elezzjoni u reġa' talgħu bħala l-ewwel ġeneral. Biss il-fundatur kien laħa għamel 3 deċiżjonijiet importanti ħafna għall-istabbilità tas-soċjetà u di żammet is-soċjetà ħajja. L-ewwel, kien laħa kiteb ir-regola, jew illum jgħidu la Kostituzzjoni, regola ġdida li kitibha hu. Fija spjega l-ħsieb tiegħu li tkun soċjetà missjonarja bi3 voti reliġjużi u żied vot ieħor, il-vot tal-missjoni. It-tieni ħaġa importanti kolonna oħra li kien għamel kienet li beda jibni id-dar li ngħidu l-Mother House fir-Rabat dik li semmejna qabel fl-inħawi tal-Knisja ta' Sant'Agta. Hekk il-membri setgħu jgħidu għandhom dar. It-tielet kolonna li kien poġġa l-fundatur bl-għajnuna Alla kienet importanti ħafna li laħaqbat l-ewwel missjonarju tidher ċar li l-Monsinjur kellu f'moħħu missjoni barra minn Malta. Dan kien fra Giuseppe Caruana minn Bormla u mar l-Abbisinja ingħaqad mal-Patrijiet Kabuċċini. Il-fundatur kellu ħsieb li jmuru stess jara l-dar fra u jieħu xi ftit membri, imma dak ix-xahar stess miet. Isimgħu din ukoll. Ta' min jgħid li fra Giuseppe baqa' sal-mewt qatt ma ġie lura, qatt ma ġie Malta.
Għadu mitfunem għandu l-qabar sabiħ ħafna tiegħu. Dawn huma 3 ingredienti importanti li l-Mulej jrid li l-fundatur jilħaq jagħmel qabel miet għax ħalli imur id-dar ta' missieru moħħu mistrieħ. Nirringrazzjak ħafna Father Norbert Bonavija ta' din l-ispjegazzjoni li tajtna rigward il-qaddej Alla Mons Giuseppe De Piro, fundatur tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Grazzi.